Jekk ġieli ħlomt li titlaq kollox u terħila fuq vjaġġ fantastiku mimli avventura u maġija, dan ir-romanz mill-pinna tal-awtur Trevor Zara jistidnek tagħmel propju dan. Is-Seba' Tronġiet Mewwija, pubblikazzjoni ta' Merlin Publishers, jirrakkonta l-istorja ta' żewġ aħwam bl-isem ta' Tonino u Vira. Naturalment, wieħed ma jistax jinsa wkoll il-barbanċ bil-ħsibijiet u l-kummenti umoristiċi tiegħu. Dan ir-romanz huwa speċjali għal diversi raġunijiet, fosthom għal karattri uniċi li jiltaqa' magħhom il-qarrej matul din l-avventura, uħud minnhom ħajqanqlu wkoll dik id-daqsxejn nostalġija, kif ukoll għal mod kif l-awtur jindirizza ċertu temi kurrenti bħal pereżempju l-isfreġju tal-ambjent. Is-Seba' Tronġiet Mewwija huwa ċertament wieħed minn dawk il-kotba li l-qarrej ħajibqa' joss u jġor f'qalbu għal ħafna u ħafna żmien. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.